Investiment mill-Malta Business Registry għall proċessar diġitali tad dokumenti wassal biex is-sena li għaddiet ġew proċessati rekord ta' dokumenti b'total ta' aktar minn 282,000. 80% saru b'mod diġitali b'inqas skariċċ għal kumpaniji li rreġistraw id-dokumenti tagħhom manwalment. TVM News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Malta Business Registry Dr. Geraldine Spiteri-Lucas li fis-sena li għaddiet intgħażlet minn 80 pajjiż madwar id-dinja biex Malta tmexxi l-presidenza tal-Corporate Registries Forum. Irnexxinna nkunu xorta effiċjenti u nipproċessaw dan ammont kbir ta' dokumentazzjoni minħabba wkoll l-investiment qawwi li għamilna fit-teknoloġija. Ġifieri l-qudiem nixtiequ li kull proċess jibda jsir online ukoll. Il-Malta Business Registry taħdem biex tara l-kumpaniji jkollhom operat legali u għal dan lan is-sena li għaddiet seħħ skrutinju ta' 150,000 persuna li jaħdmu fil-kumpaniji f'Malta. Dr. Spiteri-Lucas qalet li twettqu wkoll mal-1700 spezzjoni għall-arrieda tal-kumpaniji b'18 ispettur li jmorru fuq il-post tax-xogħol. Illi naraw li kull persuna li qed tiġi b'xi mod involuta ġa kumpanija nkunu nafu il-background ta' dik il-persuna għalhekk nagħmlu screening din l-informazzjoni mbagħad tiffidja f'sistemi oħra ta' entitajiet governattivi. Il-Pulizija, l-FIAU, l-awtoritajiet regolatorji bħall-MFSA, MGA. Malta hawn 56,000 kumpanija attiva li minnhom 1,000 huma kumpaniji pubbliċi. Is-sena li għaddiet kien hemm 727 kumpanija li waqfu joperaw fil-waqt li kien hemm 2,283 li nqatgħu mir-reġistru. Dr. Spiteri-Lucas spjegat li sa Marzu tal-2027 il-Malta Business Registry se jkollha sistema li tissejjaħ in-National Malta Business Wallet. Ġifri inti fejn illum investitur rid jagħti il-dokumentazzjoni tiegħu li huma mitluba skont l-FIU Implementing Procedures li jagħtihom b'mod fiżikali lil kull professjonist li ħajkollu x'jaqsam miegħu jekk hux avukat, jekk hux accountant, jekk hux bank, jekk hux entità governattiva. Illum bil-Malta Business Wallet it-teknoloġija tagħmel dak ix-xogħol ta' verifikazzjoni. Il-Malta Business Registry llum tħaddem 170 impjegat kollha Maltin u fil-maġġoranza tagħhom nisa.